Fl-età ta' 42 sena, Robert Abela ġie elett bħala s-suċċessur ta' Joseph Muscat bħala d-disa mexxej tal-Partit Laburista u s-16 il-Prim Ministru ta' Malta. Abela twilet fis-7 ta' Diċembru tal-1977 fejn għex il-parti kbira ta' tfulitu f'Witilajn. Ibel l-ex-deputat mexxej tal-Labor u l-President Emeritus George Abela u attenda l-iskola sekondarja kif ukoll f'livell post-sekondarju fil-kulleġġ San Luigi. Sussegwentament fl-età ta' 18-il sena beda l-kors tal-liġi fl-Università ta' Malta fejn kien hawn il-iltaqa' ma' Lidja, dik li llum hija l-mara tiegħu. Fl-1996 beda jifrex passeħ fil-politika laburista flimkien ma' missieru fejn għenu fl-elezzjoni ġenerali. Huwa gradwa bħala avukat fl-2002 filwaqt li fl-2008 kien għal darb'oħra involut f'kampanja politika ma' missieru. Dan wara li George Abela kien ikkontesta għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista wara r-riżenja ta' Alfred Sant minn din il-karga, sforzi t-telfa li l-Laburisti kienu ġarbu fl-elezzjoni ġenerali mirbuħa mill-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien immexxi mill-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi. Lura fis-6 ta' Ġunju 2008 George Abela falla milli jikseb it-tmexxija tal-partit u tal-Oppożizzjoni wara li Joseph Muscat kien kiseb aktar minn 66% tal-voti tad-delegati. Ftit inqas minn sena wara, fl-4 ta' April tal-2009, Mr. Robert kien ġie maħtur mill-Gvern Nazzjonalista bħala President tar-Repubblika. Fl-2012 Robert Abela iżżewweġ il-Lidja. Il-koppja għandhom tifla waħda, Georgia May. Robert Abela ġie mħeġġeġ joħroġ minn Joseph Muscat għall-elezzjoni ġenerali tal-2017 sabiex jimla l-vojt li kienet ħalliet Mary Louise Colero Preca fuq is-Sitt Distrett. Huwa kien ġie elett għall-ewwel darba fil-Parlament u ġie elett it-tieni fid-distrett minn fost il-Laburisti wara Silvio Xkembri u qabel Ian Borg u serva bħala konsulent tal-Prim Ministru. Dan ifisser li Robert Abela kien parti integrali mill-kabinett immexxi minn Joseph Muscat fl-aħħar sentejn u nofs u kien preżenti għal laqgħat delikati tal-aħħar xhur u ġimgħat. Fosthom tispikka l-laqgħa li damet sa sigħat bikrin ta' filgħodu fejn allegatament widdeb lil Muscat li Keith Schembri kien labu. Joseph Muscat kien laħħaq ukoll li Robert Abela bħala chairperson tal-Kumitat tal-Ħatriet Pubbliċi. Fl-aħħar jiem Robert Abela saħaq li ġala darba jilħaq suċċessur ta' Muscat, il-mara tiegħu Lydia Abela se jkollha tirriżenja minn segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista.